B'kollaborazzjoni bejn il-President's Trust u Boston Link ingħata bidu għal sensiela ta' workshops bil-għan li jippreparaw żgħażagħ vulnerabbli għad-dinja tax-xogħol. Matul il-jum tas-Sibt 15-il żagħżugħ u żagħżugħa ta' bejn il-15 u 18-il sena bdew jingħataw taħriġ speċjalizzat minn professjonisti li mistennija jsibuh utli ferm meta jiġu biex ifittxu impjieg, kif spjegat id-direttur tal-President's Trust Sara Borda Bondin. Borda qegħdin ngħidu minn interviewing skills għal kif taħdem f'team, l-attitudni tiegħek fuq il-post tax-xogħol u affarijiet oħra. Il-kollaborazzjoni bejn iż-żewġ organizzazjonijiet kienet deskritta mill-President ta' Malta bħala pass importanti fil-vjaġġ tal-President's Trust li tkompli tibni fuq inizjattivi passati bl-istess għan. Iż-żagħżugħ kollha jkollhom bżonn dak is-support, imma dawn huma żagħżugħ partikulari li ġejjin minn backgrounds ta' out of home care u allura m'għandhomx l-għajnuna for granted ta' forsi il-familja, etc. U allura hemm bżonn ta' aktar support min-naħa tas-soċjetà. Il-President stqarret li kulħadd għandu jkollu l-opportunità li jiżviluppa karriera u notat li l-impjieg jagħti d-dinjità. Il-persuna tħossha li hija kontributur valutat fis-soċjetà, fil-komunità li jkun qed jgħix fiha. Apart il-fatt li ix-xogħol jagħti l-mezzi wkoll biex il-bniedem ikun jista' jgħix b'dinjità.